Ir-riżultati ta' pajjiżna fl-istħarriġ tal-Eurobarometer li sar riċentement juru bidla minn snin oħra. Filwaqt li fl-istħarriġ li ħareġ ftit tal-jimilu kienu 56% l-Maltin li qalu li pajjiżna miexi fid-direzzjoni tajba, f'Novembru ta' sentejn ilu kienu biss 30% li qalu hekk. Il-Gvern qal li dan l-istħarriġ jikkonferma li minkejja li l-Oppożizzjoni qed tara l-bozzozz ħomor meta mqabbel mal-leġislatura li għaddiet hawn ħafna inqas tħassib fuq il-qagħda ekonomika. Illum huma 7% li jitħassbu dwar il-qagħda ekonomika, meta sentejn ilu kienu 19%. Minn dawk intervistati 90% qalu li huma sodisfatti b'ħajjithom. Dan b'kuntrast ma' 76% li kienu qalu hekk f'Novembru tal-2012. Fl-2009 kienu 72%. Fl-istess tħarriġ tal-Eurobarometer 81% qalu li l-finanzi tagħhom marru għall-aħjar. Dan ifisser titjib ta' 18% minn Novembru tal-2012. 73% jħossu wkoll li l-ekonomija sejra tajjeb. Dan kontra l-44% f'Novembru tal-2012 u 22% f'Novembru tal-2009. Il-familji Maltin u Awċin huma fost l-iktar fl-Unjoni Ewropea li qed ibassru li ħajjithom se tmur għall-aħjar. Iċ-ċittadini Maltin u Awċin huma t-tieni l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li qed iħossu li l-qagħda fis-suq tax-xogħol sejra tajjeb. Fis-stqarrija l-Gvern qal li dawn ir-riżultati jissudaw ir-rieda qawwija u l-enerġija pożittiva tal-Gvern biex ikompli jaħdem biex ilħaq l-aspettattivi tal-familji Maltin u Awċin.